kollha konna minn għalina. Kapitlu ġdid. Din kienet it-tema li xpruna diskussjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bis-sem ta' diversi storiċi u riċerkaturi wara li ftit tal-ġimgħat ilu ġiet organizzata wirja bl-istess tema li xeħtet dawl fuq fatti ġodda dwar l-istorja tal-Partit Laburista. Il-kelliema elenkaw l-importanza li l-Partit Laburista mhux biss jiffoka fuq avvanzi ġodda, iżda wkoll fuq il-preżent u l-futur. Ir-riċerkatriċi Jackie Merċija spjegat kif sa mill-bidu tiegħu il-Partit Laburista dejjem xpruna bidliet kbar għal aktar ġustizzja soċjali. U l-affarijiet bdew fl-1920 meta twieled dan il-partit u ħalef u ħolom li jġib bidla. U l-bidla waslet matul is-snin saru bidliet kbar fl-istruttura ta' soċjetà, ġustizzja soċjali, fl-opportunitajiet u importanti illi ma ninsewx minn fejn bdejna u minn fejn ġejna. Il-professur Carmen Sammut ispjegat kif il-Partit Laburista beda jimmobilizza n-nisa anke fi żmien meta lanqas kellhom dritt tal-vot. Il-Partit Laburista mill-ewwel mis-snin 20 beda jimmobilizza n-nisa tantu hekk li sa 10 snin wara twaqqif tiegħu diġà kien hemm 24 mara fil-kumitati distrettwali minkejja li daw laqas kellhom il-vot u laqas kellhom il-jett illi joħorġu għall-elezzjoni. Michael Boħaġar, li wkoll huwa riċerkatur, semma kif dokumenti li nsabu riċentament bidlu l-istorja tal-Partit Laburista. Biss ftit li xejn intqal fuq di Carmela Bencini u hemm ħiel li kienet li tat 300 lira biex imma ma kellna xejn dokumentat. Ħlief daw l-istejjer li kienu jingħadu u eventwalment ġew miktuba. B'daw il-kontratti issa instab li mhux tal-li daħlet garanti. Il-professur Dominic Fenek, li huwa l-kap tad-Dipartiment tal-Istorja fih dan l-Università ta' Malta, tenna kif sa mill-bidu tiegħu il-Partit Laburista kien innovattiv. U kien partit li kien innovattiv għaliex fil-waqt il-partit l-oħrajn kienu daw l-Stricklandjani u nazzjonalisti u partiti oħrajn li kienu iktar marbutin mal-mexxej tagħhom, bħal Nerik Mizzi per eżempju, bħal Strickland, bħal Panza Vecchia. Il-Partit Laburista ma kienx marbut, ma kienx minn fuq għal isfel, kien minn taħt minn isfel għal fuq. Intant id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal kif huwa essenzjali li minkejja li żminijiet inbidlu u qed jista' juża l-istess għodda u prinċipji anke fid-dawl ta' diversi sfidi. Diskussjoni li kellna llejla ma kienx sempliċement ħarsa lejn l-istorja minkejja li kellna nies esperti magħna anke fl-istorja u l-interpretazzjoni tal-istorja, imma r-rilevanza tal-istorja għall-ġurnata tal-lum f'kuntest ta' soċjetà u dinja tista' tgħid totalment differenti imma bi sfidi ħanejdu hekk li biex tindirizzhom hija l-lodda komuni li kellhom dawk ta' qabilna aktar minn 100 sena ilu.